Bl-inkjesta Capital One imdendla fuq ras il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami ma sibniex deputati nazzjonalisti komdi iwieġbu dwar is-suġġett. Sastejnihom mistoqsija sempliċi, jekk jemnux illi Fenekadami għandux joqgħod għal tax audit. Dan fid-dawl li fl-istess żmien kien direttur ta' Baltimore Fiduciary li kienet ħsieb l-affarijiet ta' Capital One, il-kont bankarju ta' Fenekadami tela għal €1,000,000. L-ewwel mistoqsija għamilniha lill-kap tal-partit, Simon Busuttil. Għandu joqgħod għal tax audit Beppe Fenekadami? Investigazzjoni tal-Pulizija fil-każ Capital One waqfet wara li tfaċċa isem Beppe Fenekadami u spjegazzjonijiet m'hemmx. Bħal-kap tagħhom deputati oħra ma kienux komdi jitkellmu dwar is-suġġett. Kieku inti Beppe Fenekadami toqgħod għal tax audit wara l-inkjesta ta' Capital One? Ma naħseb il-din kwistjoni ta' Capital One ilha għaddejja żmien mhux ħażin. Għandu joqgħod għal tax audit Beppe Fenekadami? Għandu joqgħod għal tax audit Beppe Fenekadami? Jien ma nistax nifhem kif tagħmlu dawn il-mistoqsijiet jaħsru banali. U dak li għal Fredrika Zoppardi huwa banali huwa ta' skumdita kbira għal Beppe Fenekadami nfsu. Ħatoqgħod għal tax audit, Dr. Fenekadami. Hawnhekk mistoqsija ħatoqgħod għal tax audit. Iva jew le ħatoqgħod? Ħatispjega kif il-bank account telab €1,000,000 iktar? Ħatoqgħod għal tax audit. Beppe Fenekadami qed nagħmilek mistoqsija ċara, ħatoqgħod għal tax audit. M'intix twiġibni.